Int kollox. Kitba ta' Josiane Xwireb Azzopardi, jaqra Aron Mifsud. Int nitfa u tikka, int sħabba ħafifa u blata tqila, int ziffa u riħ, uragan li jaqla mill-qiegħ. Int farka ta' traba u deżert sħiħ, int mewġa ħafifa, mellisa sabiħa, int ċita tektika mal-tempata sħiħa. Int liċken zerrija fil-font miżruha. Int l-ola siġra li tilħaq is-sema u l-isbaħ fjura li żżejjen il-ġnien, magħrufa ma' kull imkien. Int kewba li tnemnem ix-xemx u l-qamar f'daqqa. Int sħabba ħajbura, ir-re tan-natura, l-ifqar fost il-fqar, twalit ġoħar. Is-sit ta' kull ħajja, fik jibda kull ġid, il-qawwa fl-inżul, kuraġġ fit-tluħ, rebbieħ fuq il-mewt, serħan tal-lejl, u l-fidwa mas-sebħ, illum u dejjem fik lena tar-rebħ.